Ara, importanti ħafna li f'din iż-żmien tal-lum aħna bħala edukaturi, kull edukatur jagħti l-opportunitajiet kollha li jistgħu jingħataw l-istudenti. Mhux biss dawk akademiċi, imma anke dawk li jgħinu biex itejbu u jiżviluppaw ħiliet oħrajn ngħidulhom 21st century skills. Illum it-tfal irridu nagħlmuhom mhux biss il-kotba, imma anke nagħlmuhom għal quddiem ħiliet li ħajkollhom bżonn, komunikazzjoni, is-social emotional well-being tagħhom, dan kollu huwa importanti u naħseb li dan forsi l-unur huwa wkoll xhieda ta' teamwork kbir li kellna fl-iskola fejn konna inqisu li naraw kull student b'mod ugwali, naraw il-bżonnijiet kollha tiegħu anke tal-familja tiegħu għaliex ħafna drabi jkun hemm bżonnijiet fil-familja li jkollna wkoll ngħinu fihom biex it-tifel jew it-tifla jkun jistgħu jkomplu l-qudiem u li dejjem l-ewwel persuna, l-ewwel priorità jkun il-klijent tagħna li aħna bħala edukaturi huwa l-istudent.